inraznet l'armonia fl-oskurità tal-ħsieb li fenaġens fid-dalma lejk inrodda l-ħsibijieti għax int li tisma' biss ma ħadd ma tlissen xejn minn dak li nkun jinetlek fid-batija ta' ma trod li dejjem għalli ġej. Kewba matutina omtana ta' smewit biskitek ta' fit-taffi l-oskurità taħsib nitolbok kull flaxija tħaffif li inti triq twennisni fit-tbatija u tbedni matutina l-imrar ta' dinja doqtu eċt bħalna l-ħafna snin tifinni kif nizgarra għax jiena bniedem twennisni għax int klimek ħani u lilek nara f'kewba matutina li ddum iddawwal ħafna sa kważi tluħ ix-xemx biex tul il-jum niftakar li inti miegħi l-għajnuna li taf toffri żgur ma tex. Kewba l-oskurità tal-ħsieb nitolbok kull flaxija